Għal-Ministru Silvio Xkembri, in-numri tal-COVID-19 ta' din is-sena mhux jistiedu bħas-sena li għaddiet. Taħseb li saru l-istess żbalji tas-sena li għaddiet rigward l-imxija? F'liema sens żbalji? Żbalji ta' dħul, żbalji ta' għal xiex wara kollox in-numri qed jiżdiedu b'daqstant ammont. Le ma qabilx miegħek li n-numru qed jiżdiedu l-istess bħas-sena li għaddiet. Ta' min wieħed ifakkar li s-sena li għaddiet in-numru ta' każijiet pożittivi f'Lulju kollu kien 154. Sa issa dis-sena b'Lulju għadu ma spiċċax għandna 2490 każ. Bil-Ministru jgħidilna li ttieħdu il-miżuri neċessarji. Iżda il-ħaġa l-iktar li tinkweta lin-nies hija l-każijiet fil-komunità. Ġifieri s-sena l-oħra konna ftit mijiet f'Lulju, issa qegħdin eluf f'Lulju sfortunatament. Xi twieġbu għal dan? Ovvjament, bħalma taf kien hemm ukoll miżuri li ttieħdu f'dan is-sens. Huwa kompla li bħala gvern f'dan il-kuntest tal-pandemija tal-COVID qed jittieħdu d-deċiżjonijiet u r-riżultati qed narawhom. Id-deċiżjonijiet jittieħdu kif fil-fatt jittieħdu u r-riżultati qed narawhom. Meta saqsejnieh jekk kienu xi deċiżjonijiet ħsiena li ttieħdu mill-gvern li waslu li Malta tispiċċa fuq il-lista l-ħamra huwa qalilna li dan ma kienx il-każ. Taħseb li d-deċiżjonijiet ħżiena li forsi kienu waslu għal red listing? Le mhux kwestjoni ta' deċiżjoni ħsiena. Fid-dawl ta' din iż-żieda alarmanti fil-każi li qed jaffaċċja pajjiżna f'dawn l-aħħar jiem, il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo għalinna li l-approach li ħa il-gvern kienet waħda tajba. You think Malta opened too fast at all? Ftit ta' żmien ilu kellna min kien qed jikkritikana li qegħdin niftħu bil-mod wisq. Ullum jiġu jgħidulna jew jistaqsu jekk ftaħniex mala wisq. Jiena naħseb li l-approach li ħadna kienet waħda tajba. James Aronellu, Net News.